L-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin l-erba' filgħodu ppreżentaw il-proposti tagħhom għal budget 2017 b'numru ta' inizjattivi maħsuba biex ikomplu jinċentivaw l-investiment waqt li jkomplu jsaħħu l-ekonomija Maltija. Fost il-proposti mresqa mill-iżviluppaturi fl-aħħar snin kien hemm dawk marbuta mal-first time buyers u t-taxxa fuq il-bejħ tal-proprjetà. Il-President tal-Assoċjazzjoni Sandro Ketkuti tenna li s-sena d-dieħla l-iżviluppaturi jixtiequ jaraw miżuri indirizzati għal second time buyers b'rispett sħiħ lejn l-ambjent. Ketkuti rrefera wkoll għal tkabbir ekonomiku bla preċedent reġistrat din il-leġislatura li fi kliemu wassal għal xogħol li bħalu ilhom ma jaraw snin twal. Ważiet li l-fiduċja fin-negozju qed tiżdied u perswas li n-negozjanti se jkomplu jagħtu r-risposta lil min hu xettiku. Minnaħat jew il-Prim Ministru Joseph Muscat fisser kif dan il-Gvern dejjem kien lest biex jisma' u hekk se jerġa' jagħmel din is-sena. Dan kemm il-darba l-proposti tal-iżviluppaturi huma pari passu mal-politika tal-Gvern ta' tkabbir ekonomiku u ħolqien tax-xogħol. Joseph Muscat saħaq li bħal aħħar budgets dak li jmiss se jkun wieħed imsejjes fuq il-kontinwità b'enfasi sħiħa fuq ir-ridistribuzzjoni tal-ġid maħluq fl-ewwel snin ta' dan il-Gvern. Il-Prim Ministru rrefera wkoll għal Master Plan Komprensiv li qed jitħejja għaż-żona ta' Paċeville, l-ewwel wieħed tat-tip tiegħu f'pajjiżna li se jipprovdi ċertezza lill-iżviluppaturi u l-investituri waqt li jnaqqas id-deċiżjonijiet sporadiċi.